L-inizjattiva stabilta li permess tagħha mill-bidu għax li għadda aktar minn 400 prodotta li ikel essenzjali naqsu fil-prezz kella impatt pożittiv Fost il-familji Maltin u għawċin, rapportat dwar dan il-gazzetta kulħat l-referit għast ħarriċ li sir kullħar mil-Kommissjoni Ewropea biex jitkejjer b-mod ċentifiku il-sentiment ekonomiku madwar l-Unjoni Ewropea. Awnek ġin notat li fl-Unjoni Ewropea jizzist il-sentiment negativ fost ħafna ċittadini minħabba l-sfidi internazjonal bla preċedent li ġabu maħħom l-inflazzjoni bil-maqlub pajizna għet jara sentiment pozittif fost il-familji li għahjar mill medja storika dan l u li fifrar il-familji f'Malta malta kienu għet jantiċipaw li l-għada finanzjarja ta' 5-7 tjib fi xur ġejn tant li l-ammon ta' dawk li kienu għet jistennu zida fil-prezzijiet naqsed mod drastiku metam qabbel ma xhur ta' intqal sentiment pozittif, kien rifless u koll fost il-ħwienet f'pajizna. Maġġoranza ta' ħwienet Maltin rapportaw li żidul l-beħ id-bassiru li dan ikompli dit fi li ġejn. Dan konferma li t-tintlaħa il-mira ta' din il-mizura. Iġifiri jonqsu l-prezzijiet u tħul ta' ħwienet ma' jonqos għax jikunaw aktar beħ.